F'Malta huma madwar 260 qabla li jaħdmu fi sptarijiet f'Malta u f'Għawdex. Claire Zarafa, chairperson tal-Istitut tal-Professjonisti fis-Settur tas-Saħħa, qalet li f'pajjiżna jitwildu mal-4,400 tarbija fis-sena u għalhekk kull qabla twettaq medja ta' 10 ħlasijiet kull meta tkun xogħol. Il-challenges li konna huwa l-ħinijiet twal li naħdmu, id-demand tax-xogħol innifsu, ċertu midwives inkunu stressed bix-xogħol tagħna, hemm ħafna xogħol għaddej u ftit ħaddiem. Dak huwa l-ikbar challenge. Il-bqija il-midwife hija reżiljenti ħafna. Il-konferenza mtella mill-MUMN laqqat madwar 250 qabla mill-Ewropa. Dr. Rita Paċ Paraskandolo, kap tad-Dipartiment tal-Qiebel fl-Università ta' Malta, qalet li l-professjoni titlob dedikazzjoni, paċenzja u sigħat twal ta' xogħol. Żiedet li l-kors li hu 4 snin iħejji l-istudenti b'taħlita ta' teorija u prattika. Riċerka turina id-developments li jsiru anki f'pajjiżi oħra, bħal per eżempju li aħna nkunu nistgħu nieħdu ħsieb il-mara f'kull aspett tagħha. Iltqajna wkoll mal-ewwel qabla raġel f'Malta, Nathan Zarapiskopo, jgħid li minkejja l-konnotazzjonijiet femminili assoċjati ma' din il-professjoni, kull twelid li jassisti fih iġiblu fer blaqis. Bħala xogħol huwa impenjattiv bħal kull xogħol ieħor fil-healthcare, jiġifieri dejjem tidħol għalih b'dik il-passjoni. Il-konferenza kienet indirizzata minn diversi kelliema li l-kol enfasizzaw l-importanza tal-professjoni tal-qiebel u l-ħtieġa li tkompli titjieb.